tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq insellem il-kull min qiegħed isegwina permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u permezz ta' TVM2. Is-sib tiegħi llum imur għall-familji kollha, għall-ġenituri kollha u mod speċjali għat-teachers tagħna f'dawn il-mumenti tassew partikolari. Illum Ġesu juri lilu nnifsu lid-dixxipli ta' Emmaus fil-kelma ta' Alla u fil-qsim tal-ħobs. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla fil-bidu ta' din il-quddisa biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-bissier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biżożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narrajt il-50 Pietru flimkien ma' 11 qam u qal lil-Lut bil-ħenoli: Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz ta' mirakli u leġubijiet u s-sinjali li jagħmel bihom fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel, u intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbiet tal-mewt għax ma setax ikun l-imwiet iżommu taħt l-istess seta' tagħna. Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi, biss qatt ma nitħarrek. Għalkemm ferħet qalbi u mtliet blena l-sien u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama, għax int ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix lil qaddis tiegħek jara tħassir. Int tara ftit-triq tal-ħajja timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti ngħidilkom kif inħossa fuq il-patrikija ta' David, u mietu kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu qiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmien tal-Messija u qal: La kien mitluq fil-mewt u lanqas ġismu ma tħassar. Lil dan Ġesu qajmu mill-imwiet u dan aħna wkoll xhieda. Għalhekk issa Alla ullih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet
u sabuh fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ħarisni u Mulej, għax fik jien nistken. Jien għedt lill-Mulej, int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idek xortija. Imbierek il-Mulej li tani l-fema, imqarb bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm lill-Mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet u ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxq għal dejjem flemintek. Qari mill-ewwel littra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn uċċuħ jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed, għejxu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu f'art barranija. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom fira li ħadtu mingħand missirijietkom, mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda jew id-deb, imma bid-demm mażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba'. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom ukoll tagħma falla. Il-kelma tal-Mulej. Oh
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommuhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom, intom u miexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qal: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem, quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġaluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek. Dan ir-rakkont straordinarju mill-kapitlu 24 ta' San Luqa jiġbor fih esperjenza li aħna niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd bħala komunità nisranija. Kull nhar ta' Ħadd il-mulej jissieħeb magħna fil-pellegrinaġġ ta' din il-ħajja, jispjegalna l-Iskrittura
u aħna narfuh fil-qsim tal-ħobs. Nixtieq nofri llum bħala riflessjoni ispirata minn dan l-Evanġelju sabiħ, l-Evanġelju tad-dixxipli ta' Emmaus, 3 riflessjonijiet. Id-dixxipli ta' Emmaus dikinhar tal-għajt il-kbir, dikinhar tal-jum il-qawmin mill-imwew ta' Ġesu, kienu semgħu l-aħbar li l-katavru tiegħu ma nstabx u l-nisa kienu dewrulhom xi anġlu li qalulhom li l-mulej huwa ħaj. Imma donnu ma kellhomx il-qawwa biex jemmnu. U telqu għalon it-triq lejn il-villaġġ ta' Emmaus. Il-mulej ma jabbandunahomx lil dawn iż-żewġ dixxipli li qegħdin fi kriżi ta' fidi, li għaddejjin minn mument ta' dlam. Il-Vanġelu stess jgħid li kienu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Il-mulej jissieħeb magħhom fit-triq. Lil kull min f'dawn il-jiem qiegħed għaddej mill-ansjetà, mid-diffikultajiet, mill-kriżi tal-fidi, min-nuqqas ta' tama fil-futur għaliex is-sitwazzjoni mi sabiħa xejn u qed nibdew ngħajjew. Jiena ngħidlu il-mulej mhux se jitlaqna weħidna. Il-mulej jissieħeb magħna fit-triq. Ma naqtgħux qalbna. Niftħu widnejna biex nisimgħuh, għajnejna biex narfuh. It-tieni ħsieb tiegħi huwa li Ġesu waqt li qed jissieħeb mad-dixxipli ta' Emmaus u jaraf li kellhom xi jżommhom milli jarfuh u milli jifhmu x'ġara, jispjegalhom l-Iskrittura. Jiftilhom il-ktieb li fih il-mulej tagħna mhux biss ir-rakkont tal-istorja tal-ħelsien, tas-salvazzjoni tagħna, imma wkoll tagħna il-poeżija tal-imħabba tiegħu. Il-ktieb tal-Iskrittura jitkellem fuq Ġesu, ma jitkellem ukoll fuq l-esperjenza tal-poplu ta' Alla. U Ġesu jiftaħ il-ktieb tal-Iskrittura għaliex huwa l-ewwel pass fl-għarfien tiegħu. Dawn il-ġranet fejn aħna minħabba ċirkostanzi ma nistgħux niltaqgħu fil-knejjes eżis tagħna bħala komunità, nissuġġerixxi liż-żgħażagħ tagħna, lill-familji tagħna biex jiftħu il-ktieb tal-Iskrittura, jiftħu l-Bibja. Inizjattiva sabiħa li għalli nixtieq ringrazzja l-Għaqda Biblika Maltija hija li issa għandna it-test tal-Bibja mill-Malti fuq il-Bible App. Hija application li qed jista' jkollu fuq l-smartphone tiegħu b'xejn, Bible App, u hemm ukoll il-Bibja bil-Malti. Dan huwa żvilupp sabiħ li ħafna nixtieq nirringrazzja lil kull min ħadem biex dan ikun jista' jseħħ. Huwa għodda li permezz tagħha, permezz tal-smartphone tiegħek jista' jkollok ukoll il-kelma ta' fost ħafna affarijiet inti tista' tagħżel ukoll li jkollok il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla tgħinna nirrealizzaw li Alla jkellimna fl-istorja ta' ħajjitna bħalma jkellimna fiċ-ċirkustanzi li nkunu għaddejjin minnhom. It-tielet ħsieb huwa li Ġesu jilqa l-istedina ta' dawn iż-żewġ dixxipli biex jidħol magħhom fejn kienu waslu. U jagħmel birruħu li kien se jibqa' sejjer il-bozz. Hija l-għażla tiegħu li jħalli f'idejhom biex jagħmlu l-istedina. Huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin
u l-jum ġa wasal biex jintem. Din l-istedina tad-dixxipli ta' Emmaus tkun l-istedina ta' kull wieħed u waħda minna. Mulej, ibqa' magħna. U l-mulej jidħol biex joqgħod magħhom bħalma il-ħerqa tiegħu l-għaġġ tiegħu li jidħol u jibqa' magħna, joqgħod fuq il-mejda magħhom, jaqbad il-ħobs, jgħid il-barka, jaqsmu u jagħtihulhom. Imbagħad li d-dixxipli ta' Emmaus jinfetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda huwa għab minn qudiemhom. Ma kienx hemm bżonn li jarawh bl-għajnejn tal-ġisem issa li qegħdin jarawh bil-qalb, bl-għajnejn tal-imħabba, bl-għajnejn tal-fidi. Li l-esperjenza tfakkarni fi frażi ta' wieħed anjostiku Etienne Saint-Exupéry li fil-ktieb tiegħu ċkejken imma kbir fil-ħsieb The Little Prince, il-prinċep iż-żgħar, ġal l-lupi jispjega lit-tifel li l-affarijiet li żjed importanti ma tarhomx bl-għajnejn imma bil-qalb. Il-qalb taraf dak li huwa l-iżjed essenzjali. U għalhekk għarfuh fil-qsim tal-ħobs li huwa atteġġjament ta' wieħed li jaqsam mhux biss dak li hemm fuq il-mejda ma' ħajtu. L-ewwel insara kienu jsejħu l-Ewkaristija b'din il-frażi sabiħa, il-qsim tal-ħobs. Dak kien l-ewwel titlu ta' dan li qed niċċelebraw tal-Ewkaristija, il-qsim tal-ħobs. U aħna f'dawn iċ-ċirkostanzi nifmu li għalkemm ma nistgħux nipparteċipaw fiżikament għal qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija, għandna tant okkażjonijiet biex narfu lil Ġesu meta naqsmu il-ħobżna ta' kuljum ma' ħutna li għandhom bżonn. Hemm qsim tal-ħobs li ma niċċelebrawx fil-Knisja imma niċċelebrawh mill-mejda tal-ikel tagħna. U niċċelebrawh bl-imħabba u bil-qalb. Aħna grupp ta' gżejjer ċkejknin nafu lil xulxin, għandna fostna min għandu l-bżonn, kemm nieħu pjaċir jien ninnota tant inizjattivi ta' karità fejn wieħed qed jaqsam il-ħobs ma' min għandu bżonn. Imma l-ħobs iridu naqsmuh ma' kulħadd. Ma' kulħadd. U minu Alla ħares namlu differenza fuq din il-gżira ċkejkna bejn min għandu dritt għall-loqma ħobs u min m'għandux. Mhix kwistjoni ta' burokrazija u ta' karti, il-ġuħ lil kulħadd jolqot bħalma jolqot il-laċ lil kulħadd. U allura jekk aħna bnedmin b'qalb tal-laħam irridu naqsmu l-ħobs li jkollna anke biċċa loqma ħobs ma' kulħadd. Dan huwa l-qsim tal-ħobs li permezz tiegħu illum f'dawn iċ-ċirkostanzi il-mulej qed jitlobna narfuh. Ejjew ukoll ikonna il-grazzja li aħna u nirritornaw għand sħabna u nitolbu illum biex ma jdumx ma jasal il-mument fejn aħna nkun nistgħu niltaqgħu flimkien fil-knejjes tagħna. Ma nibqgħux nirċievu biss l-Ewkaristija bit-qarbina tax-xewqa, imma realment. Imma minn issa stess millum nistgħu narfu lil mulej fil-qsim tal-ħobs li jitwielet mill-qalb tagħna. Dik il-qalb li taf taraf x'inhu l-iżjed essenzjali.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut Jeżis nitolbu biex Kristu jibqa' magħna fit-triq ta' ħajjitna ħalli narfuh fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku maħutna. As-saġertoti li jaqsmu l-ikel tal-kelma u tal-Ewkaristija biex iħarsu d-dinjità tas-sejħa tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin li huma bil-ġuħ jew refuġjati bla dar biex isibu fl-insara qalb ġenerużi li jaqsmu magħhom il-ħobs materjali nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-omna u oħtna l-art biex il-mulej jibgħat temp tajjeb ħalli tatina lejxin tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex nikbru fl-għajfien ta' Kristu li jkellimna u jkun l-ikel tagħna billi nieħdu sem fil-fiti Ewkaristija tal-ħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jaħdmu fl-isptarijiet u fid-dar tal-anzjani biex tħarishom minn kull periklu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li f'dan l-ewwel jum tal-ġimgħa li ġeddet l-għajt tiġbor li l-Knisja tiegħek pellegrina fid-dinja għatina d-don tal-Ispirtu tiegħek biex fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru Ewkaristiku narfu lil Kristu msallab u xtaħt li jiftaħ il-qalb tagħna għall-arfin tal-Iskrittura u jurina lilu nnifsu fil-qsim tal-ħobs u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia.
ta'kom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatmiru glorja ta' ismu, għarti ċittana u għal-Knisa għazza kollha tiegħu. Il-qamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt maħħa biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfaw lubna l-fuq, Nerfaw lej niżoħaj l-mulej Alla tagħna. eksowa uxira. Sewa u xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħakba ninxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Wara s-sagrifiċċju l-mewt tiegħu qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, gratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna l-dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u glorja. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġesu jiena nemmel li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek.
U bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu kolli jasal fil-qawmien mill-imwiet, f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir, bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, Alla li bil-qawmin ta' ibnu l-wahdini, fdikom u għamilkom u liet adottivi tiegħu, iferraħkom bil-barka tiegħu. Amen. U li fdikom u ħeliskom għal dejjem, iqawwikom ukoll biex tiksbu il-wirt tas-sema. Amen. Lilkom li fil-mamudija tagħkom ħadtu l-fidi u qomtu għal ħajja ġdida, jagħtikom il-mulej li tgħixu sewwa biex jistoqilkom titlu fis-sema pajjiżkom. Amen. U jbirikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-roddu ħaj l-Alla.